Dan il-misteru kbir li Alla li ma jidirx, li Alla li huwa spiritu, dawl, ħajja, verità. Aħna nkunu nistgħu narawh, nkunu nistgħu nmissuh, inħarsu lejh. Għaliex l-iben ta' Alla sar bniedem u għammar fostna. Saħaq dan l-Archbishop Charles Scicluna waqt l-omelija tal-pontifikal li sar fil-Katedral Metropolitan tal-Imdina fis-sollenità ta' twellit ta' Ġesu Kristu sif filgħodu li fija tkellem fuq l-importanza li nieqfu u nixtaru b'mod profond kif is-sensi tagħna jistgħu jaraw li l-iben ta' Alla magħmul bniedem. Il-miliet jiġi biex aħna jkollna ċans naduraw dan il-misteru kbir ta' mħabba. Dan il-misteru kbir ta' Alla li ma jistmerx isir wieħed minna għaliex ħalaqna ġbija tiegħu. Mhux biss ħalaqna ġbija tiegħu, imma hu ddeċida li jibnu fil-milja ta' żminijiet bħala bniedem ikollu wkoll ħolqien fuq is-sura tagħna. Għalhekk, permezz ta' din il-ħaġa tremenda, fil-profond tas-sura tiegħu il-bniedem jintaraf permezz tal-mħabba għaliex il-bniedem maħluq fuq ġbija tal-mħabba dik t'Alla. Jiena nsir imħabba. Il-kelma tiegħi hija ta' mħabba, il-ħarsa tiegħi hija ta' mħabba. Dak kollu li nagħmel, dak kollu ngħix huwa mħabba. Dan hu l-misteru kbir li qegħdin niċċelebraw illum. Huwa fakkar kif din il-ġrajja hemm realiżmu kbir għaliex meta Ġesu ġie f'daru, id-dinja ma rfitux. Niesu ma laqgħux. Kellhom għażla. Kien hemm min iddeċida no thank you. Full up m'għandniex spazju għalik. Imma lil dawk li laqgħuh u din għażla libera tom is-seta li jsiru u li Alla. L-Arċisqof temm jgħid li biex inkunu li Alla mhix kwistjoni ta' demm jew xi rieda ta' xi imperatur li jiddikjarak bħala bniedem, iżda din hija grazzja li ġejja minn Alla għaliex ibnu sar bniedem sabiex aħna nkunu ħutu u nsejħu l-Alla bħala missier.